L-avukati David Bonello u Joe Giglio fissem il-familja ta' Mirjam Paċ fi stqarrija saħqu li l-familja tixtieq li l-mozzjoni parlamentari biex tinfetaħ inkjesta pubblika tkun diskussa mingħajr aktar dewmien. Dan wara kważi 11 xahar mit-traċedja li ħasdet il-ħajja ta' Mirjam Paċ taħt it-tifrik ta' dara stess. Il-mozzjoni parlamentari brabta mal-inċident li seħħ f'Marzu li għadda kienet tresqet mill-Partit Nazzjonalista. Bil-familja tinsisti li din il-mozzjoni għandha tiġi diskussa mingħajr aktar dewmien u ma tibqax tiġi ignorata. Fil-waqt li l-familja Paċ laqet il-pubblikazzjoni ta' rapport tal-panel tal-esperti wara li seħħet din it-traċedja, insistiet li dan l-istess rapport u konferma li l-istituzzjonijiet naqsu b'mod ċar fl-obbligu tagħhom li jissalvagwardjaw il-ħajja ta' terzi, speċifikament f'dan il-każ ta' Mirjam Paċ. Għalhekk il-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport iwassal biex tissaħħaħ il-fema tal-familja Paċ biex tinfetaħ inkjesta pubblika mingħajr aktar dewmien li ma talba s'issa qatt m'hemmx risposta għaliha. Il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet tresqet oriġinarjament mid-deputati Robert Kutajjar, Adrian Delija u Claudio Grek. Il-materja kienet tqajmet diversi drabi fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, iżda l-Gvern minħa tiegħu baqa' jiskarta.